dubju ta' xejn, meta faqet il-pandemija kien xokk għal kulħadd. Ġiedina l-ebda Prim Ministru, l-ebda Ministru madwar dinja kollha qatt ma seta' jobsor li ħad tiġi xi ħaġa bħal din f'perjodu tant relattivament qasir li litteralment twaqqaf l-ekonomija tad-dinja kollha tista' tgħid. Għaliex rajna nagħlqu ajruporti, lockdowns, in-nies ma jħorġux mid-djar u kulħadd jaf l-istorja. Dik kienet xokk qawwi għaliex id-dinja kif nafuha llum hija waħda globalizzata. Ġieli l-ekonomiji jiddependu minn xulxin. X'ikun qed jiġri f'post il-bot minna l-Asja, jkun qed jaffettwana ftit iktar xhur wara. U hekk ġara fil-pandemija. U allura il-fatt li din affettwat u l-fatt li aħna Malta ekonomija żgħira u miftuħa, jiġifieri niddependu ħafna mill-affarijiet minn barra, jekk hux importazzjoni, jekk hux turiżmu, jekk hux servizzi, ħafna mill-attività ekonomika tiddependi minn barra. Aħna għandna ekonomija b'saħħitha u kbira, ħafna ikbar minn kemm għandna nies ovvjament residenti hawnhekk, ġifieri l-ekonomija tagħna ma tiddependix mis-suq lokali. Ħafna mill-kumpaniji barranin jiġu jinvestu f'pajjiżna mhux għas-suq lokali, għaliex għandna inċentivi u ambjent ekosistema b'saħħitha. Allura meta faqet il-pandemija u allura bdiet tagħlaq dawn il-bibien, hemmhekk kellna problema kbira li bdejna naraw l-ekonomija kienet ħatuħu daqqa enormi. Rapport li kienu kkummissjonati kienu juru 50,000 persuna ħatitlef l-impjeg tagħha. Wieħed minn kull 4 kien ħajtlef l-impjeg tiegħu. U għalhekk ħadna miżuri b'saħħithom ħafna, primarjament il-kwistjoni tal-wage supplement eżempju. F'perjodu konna qed nagħtu 40 u ġielek aktar miljun euro fix-xahar. 40 miljun euro fix-xahar biex nagħti paragun forsi niftijem aħjar. Meta raħħasna l-kontijiet tad-dawl l-ilma għan-negozju għall-familji, 25%, dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista kien jgħidilna l-pajjiż ma jiflaħx għalija. Niftakru kemm kien dak iż-żmien Prim Ministru Gonzi kien jgħidilna tidraw Molin, ex-Ministru Tonja Fenek kien jgħidilna impossibbli għax ħadd kissru l-pajjiż. Dik il-miżura kienet tiswa 80 miljun f'sena. Ġifieri l-Partit Nazzjonalista 80 miljun f'sena il-pajjiż ma kienx jiflaħhom. Miżura waħda biss aħna għal kważi sa sentej sħaħ konna qed nagħtu madwar 40 miljun fix-xahar fuq wage supplement biss. Apparti l-miżuri tal-vouchers, tal-posponiment tat-taxxi u miżuri oħrajn. Grazzi għal dak il-miżuri, irnexxielna nagħtu serħan il-moħħ kemm il-ħaddiema kif ukoll lil min iħaddem. U allura grazzi għal dak is-serħan il-moħħ rajna li l-investiment baqa' għaddej, jiġi apparti l-pandemija aħna bqajna għaddejjin negozjati u diskussjoni ma' intrapriżi oħrajn biex jinvestu f'pajjiżna. Fil-fatt, riċentement ħabbarna u fil-jiem li ġejħan nkunu qed inħabbru iktar investimenti li ħajġu ġew pajjiżna u ħajibdew. Għadak wassal sabiex kemm il-familji jkollhom rashom mistrieħu baqgħu għaddejjin bl-ispiża tagħhom. Alla l-konsum domestiku baqa' għaddej. Ħadaqqa żgħira però baqa' għaddej. U l-investiment ukoll baqa' dieħel ġewwa l-pajjiż. U l-impjegat żammejna fil-post tax-xogħol. Dik il-fiduċja u serħan il-moħħ għenitna biex inkomplu għaddejjem bl-investiment f'kabbir ekonomiku. Tant li kif qed tajjeb inti llum m'għandniex problema ta' qatt. Illum għandna l-inqas rata ta' qatt u l-ikbar problema li għandna li m'għandniex insibu biżżejjed nies. Allura iva li kieku m'għandniex dawk il-miżuri, kif kienet għażla u kien hemm qed jimmutta lejn dik id-direzzjoni. Kien hemm min qed jgħidilna li aħna ħalin biex nefqu l-flus, ġie niftakar meta bdejt insemmi ċertu miżuri kien il-Partit Nazzjonalista kien jgħidu sma' dak għadu żgħir ma jifhimx u allura ħankissru l-pajjiż, il-finanzi. Illum jirriżulta dawk il-miżuri li ħadna taw il-frott u r-riżultat li kellna bżonn. Id-diġitalizzazzjoni, il-mod kif impoġġija l-mistoqsija l-iktar li ħajkunu mill-qutin sa xi ħaġa kważi fin-negattiv. Fil-verità hija xi ħaġa bil-pożittiv. Jekk xejn ħanieħdu benefiċċju minnha. U l-pandemija aċċellerat ħafna dak il-proċess. Pereżempju fejn jitlu l-SMEs u l-ħwienet, bħala gvern konna għandna snin nitkellmu ngħidu isma' nippruvaw ninċentivaw in-nies biex imorru online, biex jiftħu n-negozju tagħhom online, jagħmlu social media pages tagħhom biex jibgħu u jinvestu fit-teknoloġija. Minħabba l-pandemija, da ma kellhomx għażla oħra ħalif li jmorru online. Llum tista' jgħid kważi kull restorant joffri l-application kif tista' tibbukkja online u jagħmel id-delivery tax-xogħol tiegħu. Ħafna ħwienet retail qegħdin ibigħu. Kellek negozju ġdid ta' delivery li issa qabad sew ġewwa pajjiżna li jingħaqdu numru ta' servizzi. U llum grazzi għall-pandemija rajna trasformazzjoni massiċċa
fil-negozji tagħna. Fejtlu negozji kbar, id-digitalizzazzjoni kienu diġà bdew sew u avvanzati, ġek naraw li l-fabrika eżempju, fejtlu automation, fejtlu l-introduzzjoni ta' AI, fejtħol teknoloġija f'investiment b'mod ġenerali, dak huwa proċess li beda, ilu li beda, u baqa' għaddej. Sal-ġurnata llum, l-fabriki llum tidħol fihom jisom laboratorji bl-investiment li hemm. U dak il-proċess ħajqa għaddej, anke inċentivi li noħolġu tramite Multi Enterprise sabiex ngħinuhom biex jinvestu f'makkinarju eżempju iktar energy efficient, iktar fejn tidħol teknoloġija. Qegħdin issa tru miżura wkoll il-mim koll li ħannu l-lanċewa, tru l-mim koll fejn nofru pjattaforma digitali għall-SMEs biex jibijgħu l-prodotti tagħhom. Dawn proċessi li mhix kwistjoni ta' għażla, jew jekk nagħmilix jew le, kwistjoni ta' meta nagħmilha. U rridu nagħmluha kemm jista' jkun malajr. Għaliex it-teknoloġija llum tista' jgħid hija parti mill-ħajja tagħna. Parti minn kif naħdmu, parti minn kif niddevertu, kif ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jien nagħti eżempju wieħed. Aqbad il-mobile tiegħek inti u prova mur mingħajr ġurnata. Riċentament kien hemm is-servizz tas-social media, Facebook, Instagram u s-servizzi provduti minn Facebook li waqgħu dwar ftit sigħat. Tkellem ma' nies u jgħidulek li bdew ħossuhom jisom maqtwejn. Ħaddihom rashom. Tant kemm sirna niddependu mit-teknoloġija, fiha tajjeb fiha ħażin tagħha. Però la żgur fejn jidħol negozju, it-teknoloġija ġibhom iktar effiċjenti, naqsilhom l-ispiża u tiftħulhom ħafna aktar swieq ġodda. L-aspett ambjentali kull ma jgħaddi żmien iktar tkun ċentrali. U kulħadd qed jiġi iktar konxju tal-importanza li nħossib l-ambjent, mhux biss fuq livell familjali u personali, anke fuq livell ta' fabbriki u ta' kummerċ. Kulħadd qed jara biex joħroġ inizjattivi li jkunu iktar environmentally friendly, iktar green, u iktar li jsegwu dik il-linja, speċjalment il-politika li għandna tal-gvern fuq decarbonization tal-ekonomija tagħna. U allura kemm meta tara proċessi li qed jiġu introdotti, jien naf l-ekonomija ċirkulari tidħol f'kull attività li tista' tgħid. Jekk qed ngħidu ma nafx fl-industrija tal-fish farming. Hemmhekk qed naraw proġetti wkoll dalwaqt fejn għandek ekonomija ċirkulari. Eżempju, r-remains tal-ħut, dak flok jintrema jista' jiġi maħdum sabiex joħroġ prodott eżempju għalf għall-annimali oħra. U hemmhekk għallu għandek riżorsa oħra b'investiment li ħajkun qed jerġa' ekonomija ċirkulari. Għandek jiena fil-fabriki. Konti attendejt flimkien mal-Prim Ministru fabrika reċenti li taħdem fuq plastic molding fej kollha bżonn numru ta' plastik, ammont sostanzjali ta' plastik biex taħdem. Ir-remains tal-plastik li jinġabar dat jinħadem biex jiġi granular, u dik l-istess fabrika tuża minn dan il-plastik li kien skart. U skart perikolus, għax idum biex jiddeterjoraw dawn l-affarijiet. Jiġu l-kunċett ta' ekonomija ċirkolari, kull ma jmur qed jidħol. U flok għadna naraw il-kunċett ta' skart, qed naraw bħala riżorsa. Anke fejn tidħol kostruzzjoni, eżempju, qed naraw li mill-iskart terġa' toħloq riżorsa importanti u bżonn juża ħafna oħra. Jiġifieri l-kunċett tal-ekonomija ċirkolari iktar ma' żmien iktar tkun parti ċentrali ta' deċiżjonijiet li jridu jieħdu l-kumpaniji. Rajna li kellek ammont ta' prodotti li żdiedu l-prezzijiet tagħhom, primarjament fejn jidħol l-ikel. Però di mhux ġejja mill-fatt minħabba eżempju konsum eċċessiv lokalment. Ir-raġuni prinċipali hija li l-materja prima minn barra u l-freight minn barra minħabba l-pandemija għaliex id-domanda żdiedet u s-supply naqset u għalit. Dan il-prezz demand and supply. Jekk inti s-supply kemm tipproduċi qiegħda baxxa għaliex minħabba l-problemi kollha waqt il-pandemija, imma issa xed tirkupra l-ekonomija d-domanda tiżdied, dak li jkun ħajolli l-prezz biex il-prezz jekk jaħdem demand and supply. U allura l-prezzijiet tal-materja prima minn barra olew. Ġint l-inflazzjoni tista' taqsamha f'żewġ partijiet. Għandek inflazzjoni li tiddependi mill-lokal, domestiku, u inflazzjoni importata. Aħna niġu affettwati ħafna mill-inflazzjoni importata x'ħafna mill-prodotti nimportawu. Fl-inflazzjoni domestika, fejn għandu sem il-gvern, fejn jitlu allura taxxi, fejn jitlu charges, fejn jitlu l-proċessi oħrajn. Dik hemmhekk bħala gvern ikkontrollajnija f'dawn l-aħħar snin u qed nibqgħu nikkontrollawha. Hemm mbagħad inflazzjoni importata li l-gvern ma jistax jikkontrolla. Però ma jfissirx li ma jistax jagħmel miżuri mbagħad li jwieżen dawk l-iktar affettwati. U fil-fatt fil-budget kif ħankun qed naraw ħajkun hemm miżuri
apposta sabiex nindirizzaw din l-issue wkoll tal-għoli tal-ħajja, speċjalment fuq prodotti essenzjali. Però mhux kwistjoni ta' konsum biss. Ġifieri il-konsum lokali huwa tajjeb li jibqa' b'saħħtu, fil-fatt baqa' b'saħħtu, daw l-aħħar snin żdied b'mod konsiderevoli u dak l-istess konsum huwa tajjeb li jibqa' għaddej. Ma ninsewx li il-konsum tiegħi huwa l-introjtu tiegħek. L-introjtu tiegħek ħajkun il-konsum ta' ħadd ieħor. L-ekonomija hija katina. Kif tiġġamja wieħed ħajkoll effetti repercussions fuq setturi oħra. Allura dal-mudell ħadem, irridu nibqgħu għaddejjin fuq u rridu ninċentivaw komplu tkabbir ekonomiku. U l-budget ħajkun iffukat ukoll fuq hekk. Kun budget soċjali ħafna, nagħtu attenzjoni kbira lis-soċjal fl-aħħar mill-aħħar ħna Partit Laburista fil-Gvern u rridu nkomplu ngħinu li l-ekonomija iva sejra tajjeb kellek min avvanza l-qoddim, però mhux kulħadd avvanza l-qoddim. Nirrikonoxxu li hemm sezzjonijiet li ma avvanzawx daqs oħrajn. U allura ħanamlu enfasi kbira fuqhom, però biex inkomplu dan il-programm ta' tkabbir u għajnuniet, irridu naraw l-ekonomija tkompli tikber. U allura ħajkun hemm inċentivi wkoll sabiex naraw l-ekonomija tkompli tikber ħalli tkun tista' tibqa' sostni l-ispiża tal-gvern u bekk imbagħad l-ispiża tiġi sostenibbli billi l-introjtu tal-gvern jibqa' u jiżdied ħalli mbagħad l-ispiża għaqlija tal-gvern tkun tista' tkompli sostenibbli.